Tliet persuni allegatament sfaw aggrediti u misruqa minn 4 individwi li ġew arrestati mill-pulizija kas li seħħ il-ħadd wara nofsinhar fuq Facebook bint waħda mill-vittmi tal-għas ritratt u rapport dwar dak li ġara lil missiera fejn appellat biex issir ġustizzja. Fi stqarrija l-pulizija qalet li s-sezzjoni tar Rapid Intervention Unit arrestaw 3 irġiel ftit wara li allegatament attakkaw u serqu lil dawn it-tlet persuni. Aktar tard matul dan il-lejl il-Pulizija tal-Iskwadra tar-Reati Maġġuri arrestaw lir-raba' raġel brabta mal-istess każ. Kien il-ħadd tal-ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar waqt li l-Pulizija tal-Arajju kienu twettqu rondi fil-Ħamrun u l-madwar x'ħin intalbet l-assistenza tagħhom fl-akkwati tal-Maxġar tal-Ġublew fil-Florjana. Dak il-ħin daħal rapport li raġel kien qed jitlob l-għajnuna wara li kien għadu kif ġie aggredit minn 3 irġiel. Ir-raġel ta' deskrizzjoni tal-persuni li aggredew u serquh waqt li l-pulizija kienu qegħdin iduru l-akkwati jfittxu l-aggressuri fi triq Mountbatten f'Dal-Pjeta, innutaw persuna li kienet taqbel mad-deskrizzjoni li ngħatat. Ma li lemaħ li l-pulizija dan ħarab jiġri, bil-pulizija ġrew warajh u jarrestaw fi triq San George Preka. Uffiċjali oħra mbagħad lemħu liż-żewġ persuni l-oħra li wkoll qablu mad-deskrizzjoni li ngħatat u ġew arrestati fi triq Joe Kazan f'Tal-Pjeta wkoll. Dak il-ħin il-pulizija ġew affiċinati minn żagħżugħ li qalilhom li kien għadu kemm għamel rapport li ġie aggredit u misruq minn 3 persuni bl-istess deskrizzjoni li tar-raġel lill-pulizija. Ftit mumenti wara l-pulizija ġew informati li daħal rapport ieħor fejn anzjan ġie aggredit mill-istess persuni involuti. Wara t-tfittxija li saret fuq 3 persuni arrestati, instabu l-affarijiet li allegatament insterqu minn fuq il-vittmi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija komplew fis-sigħat ta' wara fejn ġiet identifikata persuna oħra li kienet involuta f'dan ir-reat u ġiet ukoll arrestata. L-4 persuni jittieħdu fil-lokap tal-pulizija fil-kwartieri ġenerali l-Florjana għal aktar stħarriġ mill-Pulizija tal-Iskwadra tar-Reati Maġġuri. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.